Matul il-jum tas-Sibt, aktar minn 17,500 membru mistennija jivvotaw fl-elezzjoni biex jinħatar Mexxej Laburista ġdid. Mis-sala tal-voti fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, iċ-Chairman tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Labursta Dean Hili spjega li sa issa diġà votaw 353 ruħ fis-sessjoni tal-votazzjoni bikrija. Kenna 323 persuna li votat Malta fl-early voting u kenna wkoll 24 persuna li votat Għawdex fl-early voting. Għadha ħankunu qegħdin nassistu għall-faż tal-votazzjoni tar-rimanenti votanti. Bażikament għandna 17,000 persuna u 531 illi huma intitolati għal-vot u li għadha ovvjament il-maġġor parti tagħhom se jkunu qegħdin jixtu l-vot tagħhom fil-polling stations wieħed għal kull distrett illi għandna mxedin ma' Malta Għawdex kollu. Dean Hili kompla jispjega li kull distrett elettorali se jkollu post tal-votazzjoni f'Ċentru Laburista. Bil-votazzjoni tiftaħ il-bibien tagħha fit-tmienja ta' filgħodu u tibqa' dejja sat-tmienja ta' filgħaxija. Fakkar li l-kull min se jivvota biex jieħu miegħu id-dokument tal-vot mibgħut mill-Partit u dokument legali ta' identifikazzjoni b'ritratt. L-għadd tal-voti se jibda mal-kaxxi jaslu kollha fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Hemmhekk il-proċess jibda bi proċess ta' rikonċiljazzjoni bħalma jsir f'kull elezzjoni oħra lokali. Ekku, fit-tmienja ta' filgħaxija ser jinjalqu il-postijiet kollha tal-votazzjoni, minn hemmhekk imbagħad nidħlu fl-aħħar fażi tal-proċess fejn ħankunu qegħdin nistennew il-kaxxi kollha jaslu hawnhekk fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, isir ir-rikonċiljament tagħhom hawnhekk ukoll, u mbagħad il-kaxxi jibdew jinfetħu propju f'din is-sala illi intramat bħala counting hall fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista wkoll u fuq kull mejda fuq bażi distrettwali jsir l-att ta' kull kaxxa u tinfetaħ fuq kull kaxxa f'din is-sala wkoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.